Malta kienet wieħed mill-ħames pajizi li żieda fin-nefqa tagħhom fuq l-edukazzjoni qabżet il-5%, meta wieħed qabel l-2014 ma' sena ta' qabel. Dan fil-waqt li fl-Unjoni Ewropea kollha iż-żieda fl-investiment kienet ta' 1.1%. Aċar pajizi naqsu l-investiment tagħhom mod sostanzjali meta qabel mal-2013, Jej dan il-rapport tal-monitoraċ tal-edukazzjoni u t taħriġ tal-kummissjoni għall-2016 li l ħames edizzjoni ta' dan il-rapport anwali li flimkien firxa wiesa ta' evidenza biex il l-mod kif qed jevolvu s-sistemi tal-edukazzjoni tal u t taħriġ tal-Europa. Ikejja l ukoll il-progress li għamlet l ewropa fl-ilħieq tal-anijiet tal-miri u l-edukazzjoni ta' Europa 2020, bħala pa parti mill-istrateġija usa tal-Unjoni Ewropea għat-kabbir u l il rapport taħħa l-Kummissjoni Ewropea irrikonoxxiet er li Malta qed investi bil-kbir fl-edukazzjoni u t-taħriġ. Jgħid li ttieħdu miżuri riċenti li modernizzaw il-kurrikulu li tejjeb il-kwalità tat-tagħlim u jipromovu l-ħiliet diġitali. Intqal li grazzi għall-inizjattivi maħuda, il-transizzjoni mill-edukazzjoni għas suq tax-xogħol hija iktar faċli minn ħafna pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. Minkejja dan ma jfissirx li ma s sfidi, Fil-fat jenat li minnkeja t-tjib li kienem għada ta' tħassib il-rata ta' studenti li tilqu kmini mill-skola u il-rata mill ta' studenti li l-estu l-level ta' edukazzjoni terzjarja għada baxxam. L-edizzjoni ta' din is-sena tal-monitoraġġ tal-edukazzjoni u t-taħriġ tal ta kommissjoni turi progress lin lil ħieq ta' mir importanti tal-Unjoni Ewropea iżda tenfasizzaw koll li l-istati membri għandhom bżonn jagħmlu sistemi edukattivi tagħhom iktar relevanti u inklusivi, mod partikolari brabta mal-integrazzjoni tal-refuġjati u migranti li jkunu għadhom kif waslu.